Għall-attakki fuq il-kap tiegħu, il-Partit Nazzjonalista se jwieġeb billi jkun man-nies u jiddefendi l-propjetà tal-poplu, l-ambjent, id-dgħajfin u l-ħajja li hi l-aqwa valur. Dan qalu Adrian Delia meta l-ħadd filgħodu indirizza mill-ġimgħa ta' nies li leqetu fl-Isla. Adrian Delia ringrazzja lil dawk preżenti għal merħba sabiħa ħafna li taw. Ukoll l-aktar minn 90% tal-kumitati sezzjonali tal-Partit Nazzjonalista li wrew fiduċja fih. Kompla billi spjega kif waqt il-festi tal-miliet u f'ġurnata waħda l-Gvern Laburista rrid jgħaddi art li kellha skop ta' turiżmu għal waħda li tingħata beħ bi prezz baxx għal skopijiet ta' real estate. Jew Korred Mizzi mhux kapaċi jinnegozja, jew Korred Mizzi huwa ħallil tal-poplu Malti u Awċi, ħallil tat-taxxi tagħkom, ħallil tal-ġustizzja, ħallil tal-ambjent, ħallil tal-verità. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li waqt li l-Gvern qed jgħin ftit nies jitħanżru minn fuq dar il-poplu, hawn 3200 familja jistennew saqaf fuq rashom mill-housing soċjali tal-Gvern. Għalina 3200 mhumiex numru, huma nies, huma rġiel, huma nisa, huma ommijiet, missirijiet, tfal, familji, u l-dawk ngħidulhom Gvern Nazzjonalista minn issa jagħti garanzija li ma jkunx hawn persuna waħda Maltija jew Awċija illi tkun umiljata li ma jkollix saqaf fuq rasa tal-mistħija fl-aqwa żmien, Gvern li jiftaħar b'surplus wara l-ieħor aqqas ma jagħti post jew jibni proġett wieħed biss. Adrian Delia qal li l-Gvern Laburista m'għandux pjan fit-tul. Il-Gvern Laburista niexef mill-idejat u l-unika idea li baqalu sabiex itejjeb in-numri ili jġib ħaddiema barranin ħalli l-ekonomija tidher li qed tikber. Fl-istess waqt il-Gvern Laburista żied il-faqar finanzjarju għal 72,000 ruħ. Il-qasma bejn is-sinjur u l-fqir qed tikber brata akbar mill-ekonomija. Adrian Delia qal li issa reġgħet tqanqlet il-kwistjoni tal-abort u l-Gvern qed jaħdem bil-moħħbi, iżda l-Partit Nazzjonalista dejjem se jkun hemm sabiex jiddefendi l-aqwa valur, dak tal-ħajja. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li f'dawn l-aħħar ġimgħat sofra ħafna attakki, iżda dawn l-attakki huma fuq il-Partit Nazzjonalista. Dan mhux se jkun qed jattakka lura iżda se jinżel fid-dar naturali tiegħu għand in-nies u meta jkun qalb in-nies għal xejn jiġi attakkat. Lill-Partit Nazzjonalista tistgħu tattakkawh, tistgħu tassedjaw, imma mintom ħadd kisruh qatt la minn barra, la minn ġenb, la minn ġewwa, minn imkien għax il-Partit Nazzjonalista mhux jien, mhux daw. Intom il-Partit Nazzjonalista, in-nies fit-toroq, fid-djar, fil-każini, fil-qalb, fil-ruħ, fil-valuri, fil-morali. Għamlu koraġġ, tibżawx, jien ma naqtax qalbi. Intant qabel id-diskors tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia kixef plakka kommemorattiva dan fl-okkażjoni tal-inawgurazzjoni tal-ftuħ mill-ġdid tas-sala tal-Gazin tal-Partit Nazzjonalista fl-Isla.